taqbel ma Jason Azzopardi li Kristi Debona u Herman Skavona din jagħmlu ħsara lil partit? Ma nafx illi għalek Jason Azzopardi. Għala fuq Facebook. Mela, inti ħsara tal-partit tagħmilix mhix xi ħaġa oġġettiva. Oġġettiva tfisser it-tajjeb u l-ħażin. It-tajjeb u l-ħażin u minn ir-reġistra kumpanija. Minħabla. Ma għandek mux il-ġejsen Azzopardi t-tisasem mux lili, jinn nista najd l-ek jien xnaf li uħazin, ħazin dan il-gvern li jibqa jieċħad. Jieċħad. U dak li uħazin jgħidlu tajjeb. But he is your MP. Kuġibtek, għal-tmoda ġejda. Għamlu ħażin kif għal Jason Azzopardi.